Il-Gvern ħabbar helpline ġdida miftuħa 24 sija kuljum għal dawk li jkollhom problemi ta' saħħa mentali. Il-proġett nieda waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern bit-tema Malta, ċertezza u stabbiltà. Huwa qal li dan is-servizz ta' helpline bin-numru 1579 qed isir fid-dawl tal-fatt li l-każijiet ta' problemi ta' saħħa mentali madwar id-dinja żdiedu b'25%. Id-Deputat Prim Ministru qal ukoll il-bżonn ta' din il-helpline inħassen ka wara li ġew innutati numru kbir ta' telefonati fuq il-linja 111 brabta mal-COVID-19 li fihom intalbet assistenza dwar is-saħħa mentali. Ħajkun qiegħed jitmexxa minn 8 psychologists li kellhom training speċjali anke matul dawn l-aħħar xhur biex ikunu jistgħu jagħtu dan is-servizz b'mod professjonali. Fil-waqt li dan is-servizz huwa disponibbli immedjatament, dawk li għamlu użu minnu għandhom il-faċilità wkoll li jqdew u jsibu għajnuna permezz ta' video calls. Dan il-helpline kif qed ngħid issa miftuħ millum, iżjed ma jgħaddi żmien iżjed nistgħu nispandu servizzi minnu dan il-helpline. Fosthom illi il-pazjenti illi issa qegħdin naqilbu id-data tagħhom, l-informazzjoni tagħhom f'mod elettroniku tista' tkun disponibbli għal min ikun qed ikellem il-pazjent, ġifieri dak li jkun jista' jara l-istorja, jista' jara minn xi xadda diġà pazjent allura jkun jaf iżjed